Infinite Velan għakum għal-program jħor ta' marċi minn diversi banet Malti u Awċin. Għal-dan il-program sejrin inkomplu nisamaw marċi minn diversi banet li għadna ma smajniex fil-programmi l-oħra. Il-marċ li jmiss f'dan il-programm. Il-banda Konti Ruġġieri u tar-Rabat Malta iddoq il-marċ Gallantry, kompożizzjoni ta' Sul Mast Vincenzo Ciappara. Jidderġi l-banda il-professur Joseph Vella.
nisimaw il-banda l-oħra tar-Rabat, il-banda lill-Adam. Nisimaw il-Marċ Kiran, jidderġ il-banda s-Surmast Joseph Galia. Thank you.
Nisimgħu issa l-banda San Lawrenz tal-Birgu, il-Marċ Luvik, kompożizzjoni ta' Sulmast Salvinu Fabri, jidderieġ il-banda San Lawrenz, il-Sulmast Paul Schembri. Thank you.
Iktar marċi f'dan il-programm. Il-banda l-oħra tal-birgu il-banda Prince of Wales Zone taħt id-direzzjoni ta' Sulmast Emmanuel Spagnol nisimaw il-marċ Janet, kompożizzjoni ta' Sulmast Francis Zammit. Thank you.
l-axħar match f'dan il-programm, il-banda Reġorġ Hamstajem Abba eddo inna l-marċ Allegro con Fuoco, kompożizzjoni ta' Sul Mast Victor Vella, jidderġi l-banda Sul Mast David Aġus. Bil-match Allegro con Fuoco nidru fit-miem ta' programmi johor waslet il-banda. Fil-waqt li ringrazzjakom tal-attenzjoni jiena Filip Vella nsemmilkom. Thank you.